Mela kif qedtilkom fil-bidu l-Knisja Katedrali ta' Għawdex hija dedikata lil Santa Marija u kienet ikkonsagrata minn ċertu wieħed Ġagbu Kanaves, Isqof ta' Malta u Għawdex dakinhar. Kien nhar il-11 ta' Ottubru tal-1716. Kienet il-festa tal-Maternità Divina tal-Madonna, l-unika domma Marjana sa dak iż-żmien. U allura l-ewwel ħiel ta' knisja parrokjali kien fiċ-Ċittadella jmur lura għall-1299. Imbagħad fis-sena 1435 din il-Knisja ġiet tissejjaħ Matriċi u lejn is-sena 1445 saret kolleġjata. X'qed tfisser kolleġjata? Illi grupp ta' saċerdoti kull jum filgħodu jitilgħu f'dil-Knisja Katedrali u hekk hemmhekk nagħmlu it-talb ta' parti mill-uffizzju. Jiġifieri kull jum din il-ħaġa qed issir, mhux pereżempju ġimgħa iva u ġimgħa le, kull jum. Illa għaliex importanti ħafna t-talb għax it-talb għandna bżonnu u neċessarju. U allura l-uffiċċju divin naturalment jingħad hemmhekk. L-ewwel ġebla tal-Knisja preżenti tqiegħdet fil-20 ta' Settembru tal-1697 u nbniet fuq il-pjanta tal-arkitett Malti Lorenzo Gafà. Imbagħad fl-1864 saret il-Katedral tad-Djoċesi ta' Għawdex. U għalhekk għandna nirringrazzjaw lil Alla għal ġid li ħareġ f'dan iż-żmien kollu meta Għawdex inqata minn Malta bħala id-Djoċesi ta' Għawdex. Għalhekk importanti ħafna eżis nirringrazzjaw lil Alla u anke meta nidħlu l-Knisja inneħħu l-ħsibijiet kollha li għandna f'moħħna, sew dawk li jinkwetawna u sew oħrajn, u nidħlu fil-Knisja bil-ħsieb li jien ser niltaqa' ma' Alla. U meta sa niddialoga ma' Alla jfisser li nkun dispost li dak li jrid Alla minni u dak li sa ngħidlu lil Alla żgur li nkun sodisfatt. Għalhekk importanti li l-Knisja nippruvaw nagħmlu ħilitna biex inżommuha tajjeb u anke bħala persuni nġibu ruħna kif għandu jkun. Għax il-post tal-Knisja mhux bħal postijiet ta' barra, il-post tal-Knisja huwa qaddis għax qaddis huwa ismu bil-wieqfa. Aħna nfakru l-jum tal-konsagrazzjoni tal-Knisja ewlenija tad-Djoċesi tagħna fejn l-Isqof għandu l-katedra tiegħu. Nitolbu lil Mulej li rrid iwaqqaf fil-Knisja tiegħu fuq is-sisin tal-Apostli u ngħidulu: ftakar fil-Knisja tiegħek Mulej. Ftakar għall-Knisja f'Għawdex biex taħt it-tmexxija tal-Isqof tagħna Anton tibqa' sħiħa fil-fidi u maquda fl-imħabba nitolbu. Għal mexxejja ta' pajjiżna sabiex iħarsu l-valuri jinsara li jissawru s-soċjetà tagħna nitolbu. Għal foqra u għal kull min qiegħed ibati sabiex jkomplu jsibu fl-istituzzjonijiet tal-Knisja kien u għajnuna nitolbu. Għalina l-koll sabiex bħala ġebel ħaj tal-Knisja nimbnew f'tempju li jkun joġob lilek nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu t-talba personali tagħna. Ħares Mulej din il-familja tiegħek li San Pawlu Salluqa nisluf bil-kelma tal-verità u għat-talb tagħhom ħeġġeġ bil-imħabba lilna wkoll li bil-grazzja tiegħek
irċevejna l-fidi permezz tal-predikazzjoni tagħhom bi Kristu Sidna.